se jkunu eżamijiet forensiċi u tad-DNA mill-iktar estensivi li għandhom jikkonfermaw jekk l-iskeletru li nstab il-ħadd Warren of Snarfalqa fil-qala u wiex tal-anzjan Ingliż Jeffrey Morgan. Kienu għall-ħabta tan-nofsija tal-ħadd Warren of Snarfalqa il-Pulizija t'Għawdex ġew informati illi Falqa rib ħafna tal-baħar fl-inħawi tar-ras il-qala f'tal-muxi il-qala instab skeletru. Morgan, illi għandu 80 sena, qiegħed il-ħadd 5 ta' Ġunju meta l-aħħar li dehar kien ħireġ minn appartament fejn sielem. Sa mill-ewwel jiem li jgħab l-anzjan, One News kien f'kuntatt kontinwu ma' bintu Carol. Sfortunatament fil-ħin illi saret is-sejba, Carol kienet fitriqet għalejn il-Polonja mill-Ingilterra. F'messaġġ li bagħtet permezz ta' SMS, Carol qalet lil One News illi tinsab ix-xukkjata bl-aħbar. Qaltilna wkoll illi malli tkun ċerta li l-iskeletru illi nstab huwa ta' missiera hija se tirritorna minnu fih li Għawdex. Full post marru l-pulizija tad-distrett u dawk tat-taqsima tal-forensika sabiex jiġbru kull dettall possibbli. One News u informat illi ħdejn l-iskeletru instab par żarbun illi x'aktarx jaqbel eżatt mal-istess wieħed illi kien liebes Morgan dakinhar li jeb. Bis-sejba ġiet informata l-Maġistrat tal-Qasa Joseph D'Amicoli illi ħatret diversi esperti sabiex jgħinuha fl-inkjesta.